Min barra jidher tiżjin pjuttost sottili, imma malli tiftaħ il-bib tidħol f'dinja kompletament tal-Halloween. Ara ħamra, skeletri, skiken u xemat, u ma jistax jonqos kontenituri kbar bil-ħelu għal kull tifel u tifla li jmorru jħabtu l-bib. Natasha Camilleri tibda żdien madwar ġimagħtejn qabel, mhux għax għandha xi tifsira speċjali l-Halloween, imma għaliex tieħu gost iżdejjen għal kull okkażjoni u tieħu gost tara li tfal jifirħu. Nixtra ħafna varjetà ta' ħelu, nibda minn kmieni nixtri l-ħelu. Nibda nwarrab hekk ftit, u mbagħad impoġġihom ġo borza individwali ikollhom varjetà ta' ħelu. U aħna mhux ħelu biss nagħtu affarijiet oħrajn, stationery, HP, ġifieri kull min stickers, kull min jiġi mhux ħelu biss jieħu dik xi ħaġa ekstra wkoll. Iddum iżdejjen ftit sigħat, imma qalet li l-aktar li joħdilha ħin biex toħroġ l-affarijiet mill-kaxxi fejn kollox ikun merfuħ u tiftakar fejn poġġietx. Meta nżejjen ikolli hawnhekk mimli imbarrasta sakemm tquttilni naqra rasi, imma mbagħad hekk xi nara ġifieri t-tiżin inkun very happy. Kull sena żdejjen b'mod differenti u minkejja li m'għadix tixtri daqs qabel, kull sena tixtri dik xi ħaġa żgħira relatata mal-Halloween, tagħmel li jiġi f'moħħha u tgħinha wkoll bintha. Issa ilha żdejjen tal-Halloween 15-il sena. Fi-2010 niftakar kont ġibt ara aħmar għadna mpinġuhom u nagħmluhom carving u kelli ġifieri senduq vera żgħir. Kull darba nżid. Bħal Natasha hemm diversi oħrajn li qed iżinu għal din il-festa. TVM News żar diversi lokalitajiet madwar Malta, fosthom Pembroke, il-Ħamrun u Ħaltarxin, fejn seta' jara tiżjin mill-isbaħ bil-faċċati ta' djar jinbidlu f'xeni tal-biża' u tal-maġija, b'ħafna kreattività u attenzjoni għad-dettall. Illejla, it-tfal mistennija jilbsu l-kostumi, iħabtu l-bibien ta' djar imżejna u jistaqsu għal-ħelu, tradizzjoni illi kull sena qiegħda ssir aktar maħbuba.